Ir-raġel li allega li meta kien ingħata sentenza ta' xogħol komunitarju mill-Maġistrat Joe Mifsud spiċċa jagħmel xogħol fir-residenza li l-Maġistrat għandu f'Ajnsielem, qal fl-awla tal-qorti li din kienet gidba li vvinta biex isalva ir-relazzjoni mat-tieni mara tiegħu. Anthony Fenech li f'Lulju tal-2016 instab ħati li kellu fil-possess tiegħu oġġetti misruqa għal dan meta kien qed jixed fil-qorti ta' Għawdex quddiem il-Prim Imħallef Silvio Camilleri. Bix-xhieda tiegħu instemet waqt il-proċeduri relatati ma' appell ippreżentat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali li qiegħed ifittex li jkun hemm sentenza fuq kundanna ta' ser pina aktar ħarxa. Kien il-ħadd 19 ta' Novembru li artiklu ta' Ivan Camilleri ippubblikat fis-Sunday Times irrefera għal każ. Xhud f'dan il-każ kienet qalet li kien intbagħat SMS minn ċertu wieħed Anthony Fenech li spjega kif kien qed iwanħal xi madun fil-proprjetà tal-Maġistrat Mifsud u tkellem miegħu dwar kwistjoni ta' kustodja ta' minorenni biex Xhud ibbaża x-xhieda tiegħu fuq dak li kienet qaltlu t-tieni mara ta' Fenech. Barra minn hekk huwa qal li t-tieni mara tal-akkużat qaltlu li s-sur Fenech kien iservi biss nofs il-ħinijiet tax-xogħol komunitarju ordnat mill-qorti wara li kien tkellem mal-Maġistrat Mifsud. Kien għalhekk li l-akkużat u l-Maġistrat Joe Mifsud tressu l-qorti. Fenech li kien l-ewwel ħaxxieda minnu fih ammetta li l-kontenut tal-SMS kien fals. Jiena qatt ma kellimt lill-Maġistrat la fil-qorti u anqas barra mill-qorti, apparti darba meta sellimtlu spjega l-akkużat li kien ġie ordnat jagħmel xogħol fil-komunità fl-istess blokka ta' appartamenti fejn jgħix il-Maġistrat Mifsud, issa fil-flet li huwa proprjetà tal-Fondazzjoni Arka. Bl-assistent direttur ta' dar Arka, Dun Michael Gallia, ikkonferma li ir-raġel ħadem magħhom fejn saħansitra wera wkoll il-firem ta' raġel u tiegħu bid-dat ta' meta ir-raġel in kwistjoni wettaq ix-xogħol fil-komunità. Bl-akkużat jgħid fil-qorti nammetti li żbaljajt meta qed tira li kont kellimt lil Dr. Mifsud fuq il-kwistjoni. L-intenzjoni tiegħi kienet li nsarva ir-relazzjoni. Min-naħa tiegħu il-Maġistrat Joe Mifsud insista li l-allegazzjonijiet li saru dwaru kellhom biss lan li jkissru ir-reputazzjoni tiegħu. Dan fil-waqt li spjega li meta sar maġistrat fl-2015 ingħata dan il-każ wara li kien diġà beda jinstema' l-qorti. Fil-fatt l-akkużat ma kienx xehed quddiem il-Maġistrat Mifsud iżda quddiem il-Maġistrat preċedenti. Meta mistoqsija kien xiltaqa' mal-akkużat, Dr. Mifsud qal li l-akkużat kien qallu grazzi meta kien qed jixxi il-gazzetta. Il-Maġistrat spjega li minkejja li ma setax jifhem għalfejn qallu hekk u kien qallu biex jieħu ħsieb tiegħu innifsu u jżomm il-bogħod mill-inkwiet. Il-Maġistrat saħansitra ħeġġeġ lill-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja biex tinfetaħ investigazzjoni dwar dak li ġie allegat għaliex hu m'għandux minn xi jibża'.